Żewġ persuni li kienu involuti f'serqa li seħet f'ħanut Birkirkara tresqu l-qorti quddiem il-Maġistrat Doreen Clark dan hekk kif huma allegaw li kienu vittmi ta' serqa meta s-serqa wettquha huma stess. Fil-qorti Michael Borch u Liam Arena ammettew li serqu 18,000 euro fejn id-difiża argumentat li żewġ irġiel kienu għaddejjin minn problemi finanzjarji minħabba l-pandemija tal-coronavirus u kif ukoll irritornaw parti kbira mis-somma tal-flus illi serqu. Is-serqa seħħet l-erba' filgħodu għal ħabta ta' 8:15 minn ħanut tal-logħob li jinsab fi triq il-Witt f'Birkirkara. Liam Arena ta' 32 sena residenti Ħattart li huwa impjegat tal-istess kumpanija spjega li huwa kien għadu kemm ħareġ mill-istabbiliment basket bil-flus ma li kien se jpoġġih fil-karozza waqaf deħ mutur. U allega li s-sewwieq tal-mutur Michael Borch ħarġ sikkina u ħadlu l-basket li fih kien hemm ammont konsiderevoli ta' flus kontanti u ħarab minn fuq il-post. Min investigazzjonijiet illi saru irriżulta li fis-serqa hemm l-involviment tal-istess impjegat flimkien mal-allegat Ħallil, raġel ta' 42 sena residenti il-Gżira. Iż-żewġ irġiel ġew arrestati wara li saru diversi tfittxijiet f'garaxxijiet u residenzi privati fejn il-Pulizija tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali sabu l-mutur li ntuża fis-serqa kif ukoll parti kbira mill-flus misruqa li ħafna minnhom kienu moħbijin f'partijiet tal-mutur. L-irġiel ingħataw sentenza ta' 2 snin ħabs sospiżi għal 4 snin filwaqt il-qorti ordnat li jridu jħallsu 4,000 euro fi żmien 6 xhur bħala parti mis-somma li għatfadal li jirritornaw. Għal Michael Borch deru l-avukati Franco De Bono u Francesca Zarb filwaqt l-avukati Joe Giglio u Sara Mifsud deru għal Liam Arena.